Żewġ kriżijiet, il-kriżi tal-profeta Elija fit-tmiem il-ħajja tiegħu u l-kriżi tan-nies illi ma setgħux iniżluha li Ġesu jistqaru li huwa l-ħobs ħaj li nieżel mis-sema. Insellmilkom u nistedinkom għal 194 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. L-ewwel qari iservi ta' sfond għal Vanġelu skont San Ġwan. Jal kriżi profonda tal-profeta Elija illi quddiem l-inkredulità nuqqas ta' twemmin tal-poplu tiegħu jaqta' qalbu u saħansitra jixtieq il-mewt. Jerħila lejn il-muntanja Alla u propju fix-xewqa profonda tal-mewt Alla jidħol b'qawwa fil-ħajja tiegħu u jsaħħu bil-ħobs. Bil-ħobs nieżel mis-sema. Tantu hekk li Elija jissaħħaħ u fuq il-muntanja Alla jagħmel esperjenza tal-preżenza Alla u jtemm b'qawwa il-missjoni fdata lilu minn Alla. Dan mhux bin Giuseppi il-kriżi, il-gar tan-nies li kienu kielu mill-ħobs li kien kattar Ġesu. Kif jista' dan jgħid li huwa ħobs nieżel mis-sema? Terġgħu tgħid Ġesu jisfidhom li jieklu minn ġismu, li jixorbu minn demmu, għax ġismu huwa l-ħobs moti għal ħajja tad-dinja. Wa diskors Ewkaristiku li Ġesu itemm fis-sinagoga ta' Kafarnawum u direttament jalludi għal dak il-ħobs li kellu jagħti lid-dixxipli tiegħu frott il-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. U għal-ħobs li jagħti l-ħajja x'kull min jiekol ġismi u jixrob demmi jgħix bija u permezz tiegħi. U Vanġelu, kelma Alla li ġana nirriflettu fuq il-ġmiel, fuq it-teżor li għandna fl-Ewkaristija li kif jgħid il-Papa Franġisku mhuwiex xi premju tat-tajbin imma l-ħobs li jagħtina l-ħajja u l-vitamina tal-ħajja nisranija. Spiss huwa l-antibiotiku fid-dieqa, fid-dnub, fil-pellegrinaġġ tagħna fil-ħajja ta' kuljum. Ġesu jagħtina ġismu frott imħabtu fuq is-salib u jekk irridu ngħixu, irridu nieklu dan il-ħobs li jinżel mis-sema. Kemm nilqa' din l-istedina biex nieħu l-ħajja ta' kuljum mill-ħobs Ewkaristiku. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.